40 student u studenta mill-iskola sekondarja ta' Ħad-Dingli li tifforma parti mill-Kulleġġ San Nikola bdew il-ġimgħa b'mod differenti barra mill-klassi tal-iskola. Dan kif l-istudenti li għall-aħħar xhur kienu qed jiġbru l-flus Puttinu kers inġabru f'fabbrika ewlenija tal-ikel u l-ħelu biex iżejnu l-Figolli bi sfida li issa daħlet fis-7 edizzjoni tagħha. Kif tħossok li qed tagħmel xi ħaġa l-ġid? Jiena ħossni vera tajjeb. Għax naf li qed ngħin tfal probabbli ta' daqsi u anke iżgħar li qed ibatu b'mart ikraħ ħafna. Aħna din naħdmu għal Puttinu Curse Challenge. Illum hija l-ewwel parti ta' din il-challenge qegħdin nżejnu l-Figolli ħalli mbagħad il-ġimgħa li ġejja immorru nbieħu dawn il-Figolli u bil-flus li nġibu bil-nbieħu b'dawn il-Figolli nagħtuhom il-tfal li m'għandhomx daqshekk ħajja fortunata bħal tagħna. Is-surmas tal-iskola Steve Mifsud spjega lil dan l-istazzjon li l-istudenti mhux neċessarjament ikunu fi klassi biex jakkwistaw ħiliet u talimi tal-ħajja. Sfida fuq żewġ livelli. L-ewwel livell li niġbru somma nistgħu ngħaddu għal Puttinu, illi bis-saħħa Puttinu jgħin ħafna nies li jkunu fil-bżonn. U sfida oħra li nfakru l-istudenti tagħna li waqt li qed jieħdu pjaċir kif qed tara anki warajja jkunu qegħdin jaħsbu b'dak li qed jagħmlu f'ħadd ieħor. Dawn l-istudenti l-erba' tal-ġimgħa d-dieħla issa jingħaqdu flimkien fil-Belt Valletta biex bejn id-9 ta' filgħodu u s-sija ta' wara n-nofsinhar iduru t-toroq tal-kapitali ta' pajjiżna u jbiegħu dawn il-Figolli bil-qlieħ imur għal Puttinu Kers.